Mela, tqajna mal-organizer, jien niftakar biss il-Paksu, u x'ħakinna majsak. U Kira, tajjeb, intqajna magħhom ħaġa Madonna. Erġejt imma x'ismhom. Noisy Midweek. Noisy Midweek, intqajna magħhom, mettaw atmosfera tal-ġen. Hawn naqra baż, hawn naqra baż. Ħajkellim naqra l-organizer. Jiena l-aħħar darba tkellimt ħafna. Ajjeb. Ejja, dan. Xogħli wara l-kamera, u l-video su ritratti u hekk. Tajjeb. Fettara xogħol mhux qasam. Tajjeb. Kursi da xina kamera bi, xettu za kamera. Sony FX3. Kontra tana mux tqana. U bat għanna il-ħajġat. Proset. Għanna lajsa. Tuħu, xandek, xtuħu zibdi l-organizzazzjoni. Kolla, Sib il-problem. Il-problem. Il-problem li l-qalaw, il-t-shirts. Loġistika ġibietu sib il-loġistika. Għalissa t-niprofa neħdu xsib li konna aktar permessi, konna nimxu sew bil-liġi. Loġistika. Niprofa mandi għolħat. Il-paksu ma jgħamil xej. Da, ġibinni. Dajru, ma kien konna xejn. Importanti li jiġu n-nies. Mela, il-paksu ma jgħamil xej, għax loġistika. Meta niltaqgħu nagħmlu l-meeting ta' bejnietna ta' kull ġimgħa, dejjem jgħidu li inti x'ħad tagħmel? Li nagħmel is-soltu. U jwaħluni Fil-verità kollox in-nies jiġu ħalfna minnu ħafna nipprovaw nġibuna iktar nies, iktar sponsors. Xorta nagħmlu naħdmu kollox flimkien ta' Xie fuq Facebook jaffejna ħinkonna. Nipprovaw. U inti jekk għadek ma ġejtx aqba dik ċavetta startja? Għanna music, għaw fejti, kollek tħob tikol bħanna, tajjeb. U għaw xixxop u għol, xixxop kafe, Kafe. Tit induru ġdina għada. Għanduru dawla. Dan għanduru dawla. Dan, emxu għala, ne? Mela, nipprovaw. Mela, aħna nipprovaw. Game close, għawad close tana, għrik. Għandem u l-ħadd nitfaw il-moturi on a site biex dak li kun jista' jgħaddi iktar faċilment. Ovvjament il-bija tal-moturi parkjati ġo parking pubbliku ġifieri fejn m'għandek u l-ħadd laqqas. Kif qed taraw ma' periklu ta' xejn, ġifieri kulħadd bil-kwiet neħdu pjaċir flimkien ngħidu kelma. U taqsam il-ġimma wkoll. U naqsmu l-ġimma. U kif qed tgħid inti kun hawn l-ikel, neħdu kafe flimkien, naqgħod iskew hekk, veri hawn vibe u atmosfera sabiħa. Tajt, Raw erba' moturi qatt ma rajthom qabel. Eżatt. Nies jieħdu pjaċiri, raw erba' moturi ġodda, kafe. Sa xejn tagħmlu normalment, Max. Aħna hawnhekk niltaqgħu fis-seba', għaw min jispiċċa mix-xogħol fis-seba' jibqa' ġej wara, jiġifieri il-boom tal-event ikun jisu bej 8 u nofs. M'għandu mhux fit-tard għax l-għada ovvjament ħafna minnha nkunu xogħol. Emmija bej is-seba' u nofs u 8 jisna nkunu qegħdin tajjeb ħafna. Li kont ħanejt ukoll. Ikun hawn ħafna muturi ġodda li qatt ma rajnihom qabel, jiġifieri l-aħħar darba konna 250 mutur, naħseb innu isna r-rekord qegħdin iżjed, għandix il-count eżatt. Taraw mimli, nedi. U ġini l-aħħar darba, għadxi darba monna ximkien, u rajna per eżempju 6 muturi tal-istess ditta. Aħna induru naqab il-kameras. Mela, issa naqdu ma naqanis li għalla jedinaw. Tajjeb, u mal-atmosfera. Ejjew, every Wednesday, mis-seba l-qoddim, għad-9 nofs, Noisy Midweek, ftakartu. Tajjeb, jimpruv. Għaw, daw t-tirġil għet juħsib, ġifiri, ejjew, ta' ma tiġu, daw t-tirġil għet juħsib bejkom. Tlieta. Dak li jistaħba, Dak bħalek, redi. Ma naġen għala ħjar minnek. Thank you. Grazie tal-istanina. Mela, għetti bidej. Għad-istamaw bil-nas. Mela. Mela, ħanġu peċini. Esa, beċin.
Mela, ħanibdew naqbdu naqman nies, tajjeb. Eżatt, induru għadu. L-ewwel fitma tagħna hija Strudi, tajjeb. Isma' x'jidhirlek mill-event? L-event dejjem qed jikber. Kollok tajjeb naqra xawweħ. Noisy midweek, tajjeb. Għanis biċċabla leħena, Għax brok għalissa. l-event dejjem qed jikber, għaw iktar tfajliet u koll, ġifiri sabiħ, tara kull tip ta' motur. Tajjeb, eżatt, eżatt. Inti biex qiegħed allum? Bil-pink, bil-Malti. Isma' l-organizers qed isaqsuna. Għandek xi suġġerimenti? Jien naħseb jekk inbidlu xi kultant il-location kun xi ħaġa sabiħa. Ifhem naħseb li mhix daqshekk faċli għax ħabba loġistika. Naħseb li jekk ikun bidlu xi kultant, anke biex ma ndejbux in-nies. Però huwa suġġeriment. Suġġeri eżatt, issa jaħdmu fuq, ma tagħmilhom ġoħ taras, tax biġa ġoħ taras hawn. Għasir oħra stress. Isma' induru dawr oħra. Mela, Hemm raġel li ħaribin hemmhekk. ċaħe, essa ngħidulu. Mela mela Ħanajtu. Ejja, neġu aħna. Morwa. Ejja, xo morwa? Ejja, sekonda biss. Naqra. Essa għalaw. Tajjeb. Eżatt, emma. Għallejtu. Wow, Moħna jgħidu l-ek xejn, taħseb mill-event. Sabiħu. Sabiħ, xi suġġeriment, għax għallu n-nas ma jkollok xi suġġeriment. Itfawem, toġbok il-location, tixtieq location differenti, iktar moturi. Location. Biex bil-scooter illum? Bl-MT. Bix-xatin. Jistħi ħafna, ġifiri, ma stax jistudnu għal podcast, sa? Isma ħassa siħ kif n-walla jiru fuq. Iva, zattew fuq Ma komplu ndur. Thank you. Grazzi. Segwina li jenna. Le? Isma, da ma jsegwini. Ma jsegwini. Karta ħamra. Għalaw. Id-detta tal-moturi. Jissegwini. Tajjeb. Hemm podcast tajjeb. social media. Għaxċansa li jema għandi. Mela, għanħlu l-ek live fil-lum. Naħseb mill-event. Tajjeb, xi suġġerimenti? Jew kollox li Tajjeb. U naqsmu. U xandek sotu T-Max. U bis-saxħa ta'kom. Illum ta' ġurnata li naħoda relax, zarba fit-tlieta. Tajjeb, Dejnuna ħafna għedin. Tajjeb, rosa. Tara, għalek midweek, għax taqsam lek il-ġumma. Tajjeb, kif ħafna. Issa ma xtixbek enta. Daqsek, Ara naqra. Għalek taraw għalli dak il-raġel ta' xkif fuq subajk. Issa nizalkom teħel bukta. Mela, il-vox. Tiġ taħseb inna il-vox. Tidu tajtu naqra. Tajtu naqra, eżatt lejn inti. Taħseb xaħġa ta' nofs il-ġimma u minn flok kulħadd jara kif sajmu li nqeret. Kulħadd tibejjeb u kulħadd jintaqqaq. Ġwaw, ma nagħtu fastidju l-ħadd. Għavolja kulħadd jgħid li qed nagħtu fastidju forsi. Nandaju ħafna nis. U hija ma Hekk jgħidu, hekk jgħidu. Mandew l-ħadd. Hekk jgħidu. Għandna dilettanti, ġwaw u kulħadd jparla. ħafna s-sazan kulħadd jinxed jifun kontu, aħna nġedjaw għal-ċirkwit u naqdu ma' n-nis, fit? Tara, rajtu? Dawet mill-sekwaċi tagħna. Isma, ma nafx għandu. Ma ħaqgħux, ma tiftiker. Ta' t-reklam tal-mallem tijak. Tal-mod. Għaw isfa. Ma z-zokra. Għanduru dawra. Mela, għanna l-kit maħna, Tajjeb. għawnek xmawx entitajiet, kit. Għaw ħafna entiti għaw, dak entita kien għara. Għana għafu, dak l-entita. Dak l-entita.
U tlita kora oħra, tajjeb. Għal-aktar dikra. Mela. Dajna makit. Makit għamilna dik il-mawra. Oġbitek u vera. Ta' vera, ta' vera. Ta' vera, ta' vera. Post. X'taħseb? Il-midweek. X'taħseb? Ideja tal-ċennu. Proset l-organizer, so jena għalija kienet ideja brillanti, għax taqqat naqra l-komunità tal-bajk. Tal-bajk. Sam il-ġimgħa. Sam il-ġimgħa u kol. Għall-weekend iġi ktar salħi. Eżatt. Possa bieħu. Komdu, Spazju. L-ex motori safe. Tal-ġil. Vera u pjaċejt. U eżatt, taqsam il-ġimgħa u tipo wara ġurnata xogħol. Ġinaqra hawnhekk. Jesu kafe, mux biex kun bella, daw kafe, u biex kun elma. Soħi ma nixrob. Daw biex kun. Għal komplu għejt aħna. Għanna għanna redima, nisibinu, Isma, illum il-redi l-uniformi, tajjeb, taraw qudiem il-kamera, prova jahrab, x'taħseb minn Noisy Midweek? Bella tu pjaċir, għaw ħafna gost, neqsin naqra mill-karozzi. Reġaw nejdulkom, evitaw id-drogi sintetiċi, tajjeb, evitawhom. Għanna xibri dak jintela issa. X'taħseb? Le, fejn qegħdin. L-atmosfera. L-atmosfera, fimni. Huwa sfok, u opportunità u koll għal-bikers għanna li jintaqaw. Jittini darba li ġejtu, atmosfera sabiħ. Suġġerimenti? Forsi għandek suġġeriment, għax taħsewna, kolkom suġġerimenti feel free. Tini darba li ġejt, ġifiri għal-issa ma taċ nista nomotu nara xaw zonni siri zjed, ġifiri kampanja u koll għaw fejt tista tixrob u dikol. Pero jena dik il-ħagġa li tomot li toġobni. Tajjeb. Friska, għadda tasal. Għandu għastikker element, għandu tasal. Għandu t-nejn. Ekon jissa jużna. Pero dak ħara. Nafni għadek tasal, daħseb mill-liventi. Dittajjet taqra. Għajjat. Għajjat, break taqra. L-ewwel darba. Wejja. Kollu kemm il-ġudu. Għankomplu naqdu man nisa. Għanna l-ġib sawara. Xija u l-mara ma tafx, biex kunu. Ja, pussa, u ġib niswiċi. Issa niblerjaw. Sfortunatament titqajt ma daw it-tejn in-nies. Għamil ħaddu kol. Għanajtek. Inċapar minn duċapar. Għamil għabokhom, ġed taqrab nida maħjar. Għara. Sekwir podcast. Ejwa. Rosi. Serbaċ kena. Sala barra tkumpa. Għara, dan sticker tafta minn n-nitla. Erba xogħol. Ġiet. Għadkomplu. Mela aħna keċċejna Redeemer, tajjeb. U ġibna l-dimin flok, tajjeb. Għajar dimin Redeemer. Mela, Għajt jamel xej. aħna ħansaqsuwa kemm jieħu żejt MT07. ċadni kemm ngħidlek. Ispirazzjoni kienet. Titfajt iż-żejt fuq in-nar. Mela, inti tiġi jaħob għal-bojt. Ifhem, u kien il-kaġun li baddejt. Imma x'idillek mill-eventi? Vibe tal-ġen. Tajjeb. Nis
Għaw atmosfera vera sabiħa. U jekk ikollok xi suġġeriment, għax għalluna l-organizers, jekk xattu kollu xi suġġerimenti, faqqaw. Jiġu iktar nis, sejja iktar nis. Suġġeriment tajjeb ħasal. Eżatt. Tajjeb. U daw! Taraw? Iva, ra. Signorina mnitom, nattara, ara naqra. Bella. Komdi da vera, komdi da vera. da. Friski, għadhom friski. Ġolkom so xi t-shirts. Alright, u any merchandise, is-sinjura taqdikom, alright? Fitxuwa, tajjeb. Okay. Daw għara, tara? Because step by step. Alright? U tamlilkom kollox, kull ma jeżisti. Iva. Thank you. Thank you, ħafna. Għanabdu ma aktar. Ciao. Eżatt. Mela, intom tiġu għaw? Mela. Every Wednesday? Kun it-nazerba, Sewa? bej nistam nafsu u għam t-social ġilma nafs. Sewa? Ma t-disa l-event. U il-respons tagħna bil-kafe dejjem u tajjeb ħafna. Tajjeb. Lemma t-kafe tinbiħu kull ġimgħa jistid. Tajjeb. Għajja jgħu kafe minn birra. Dejjem. Għajja kafe. Dejjem Sejlkom Għal-kelbi il-level. tolbun il-billa. Dejjem dasek, kafe biz. Kunna darba t-istidu lamma ta' nisa t-istidu every week, every Wednesday t-istidu lamma. Tajjeb ħafna. Mela meta tiġu għaw. Kafe, manġej, alright? Thank you. Ciao. Grazie. Għajdinna xie Rajn, grek. Tajjeb, ma nafu għalċi showroom darba. Iwa, bis nisawwan bija U għadina, u jikken il-BSA. Għadina għandik il-għol. Biex ġej. Il-modu ġebda minn Honda CB900F ta' 1981. Huwa System Valve minn kam. Huwa l-ewwel motor li qatt ġib produċu System Valve. Qablu kienaw da tal-1981 ma ħareġ fis-79. Fis-78 l-istess magna ħarġet fuq motor Custom tal-Honda l-istess. Imma propja Superbike da kienu jsuqu bjefjeri dal-model Fred Spencer il-famus tal-umbat il-MotoGP, il-MotoGP tal-Foroki. Kienu suqu kol il-Superbike daw jifjeri, u kienu għamil-hit il-Superbike. U għed mill-ewel Superbike. Pero dar-raġel meta tajt fijaw kien għandu baqandu tijek il-BS. Il-BSA tela. Il-post bessana t-segwir? Iva, da. Segwir. Da, naf li għandek ħafna antik, naf li għandek ħafna motori. Fissat, Vintage. jgħat fil-komitat tal-Historic Motorcycle Club u koll. Eżatt, ġilina fuq Facebook, għandek xi BSAs, għandek xi Hondas. Iva, għandi trajaw fuq koll darba retendur, TRW 500. Kun interessanti għal-podcast tagħna da, eh? Tajjeb. Għandu podcast Għandi għaxej. Għaxen. Mela da, għandi stop il-lista. Daqsin, l-event. Iva, l-event, kif taħseb inti ta' kull artemma? L-ewwel darba li ġej ngħid id-dritt. Hawnhekk kellimt ukoll ma' kull u da Karon il-diri jagħtaw ukoll. Qiegħed jiskri ma Qiegħed jiskri. Imma għad-post li hawn atmosfera tal-ġen nispittar iktar moturi antiki. Eżatt. Advertisements li jara, għaw bil-motor antik nistaw niftjamu Inti sajt il-tal-klab tijak? nistaw kol namlu kollaborazzjoni u nġib tal-klab. Għedin madwar minn membru ta' Eżatt. Għandek il-da, għandu klab tal-vintage, tal-retros, retros vintage tajduro. Historic Motorcycle Club. Sa' 1985 il-motor. Għatamlu naqra collaboration bejnietmu, għalli kuna iktar naqra vintage bikes. Eżatt. Thank you very much. Grazzi u l-lejla tajba. Tantiħu. Għajda marħa bil-bana u xtaħseb l-event. Pensa bi ħafna, organizzata ħajja ħafna li għaw post fejn għaw jaraw il-kulturi ta' għu delizzi u għadda sabir ħafna. Jalla dejjem jimpjuvi, ovvjament. Int-għajna mal-kollega tagħna Ruby, Ħamiċi għaw ħalli inti t-interessan. ma' Ruby, ġanna la kull-jum jintaġi għetneġu naraħu. Naħseb Ruby mill-level. Le, sabi ħafna u vibe sabiħa, ħafna moturi, ħafna ris, u pjaċi. Ra bazi.
Qasira l-bicċa mex, Basira, basira. Mela. Jena nissuġġeriment jgħid taf xini, titwana, għara naħsebu. Irridu mardu aktar tard. Għax sijaw nofs, ftit, xtaqseb. Iva, morru dar ta' xogħol fil-għodu. Oh, ġej sajf. Għandek xi suġġeriment, Rubi? Għaw sabi, naqra music, jek jikun aktar music forsi for. Mela Paksu, ktar sabti. Ġibinna DJ Paksu. DJ List. DJ. DJ Rubi! List. Ħanħallukom. Ciao. Nal-qow, kullħat zarma, ftit moturi jiġru l-emmolaw, event tajjeb, naħseb naqra qasira xaħna tiemu kunu rridu iktar. Jina lija il-suġġiment għal-Paksu. Naħseb tittaw naqra iktar Paksu, vera tibdew fis-seba, imma nixduħ naqra iktar. Tajjeb, u morru xogħol, fatt. U billi noqdu issa ġej sajf jibdalek jitlam fi 8:30. Aj, Ġibiri, wejja, billi, ara, ġejna l-lum nixbdu naqra għamna collaboration fl-għin, aħna u Noise Midweek. Noise Midweek, kont ħalensija. Kamera person kena l-kit. Għax il-redimer. Għax il-redimer. Rrit jitlaq, kim maġġel. U għanna, dak xkiena. Xini? Dak id-dezira xkien. Id-dezira xkien. Il-gwida. Il-post. Bex, għax ma konniex naħu fej, il-GPS kien id-dezira. Xejna warajħa, no? Tajjeb, ħammorru lem, ċeru. Għax għada xoħla, għana Muċek. Id-doqqu mukmini. Tajjeb. Għajtu nom ċaw, tistidu nom ċaw. Ħallejna kollox Għadkun dwejja fuq. ċaw, ej, importanti. Bej, saqajna u Noise Midweek. Noise Midweek, subscribe to the channel, all right? Għattu nektar boost. Ciao.